Wieħed mill-imputati fil-każijiet tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u tal-avukat Carmel Kirkhope talab formalment lill imħallef Edwina Grima li qed tisma' l-każ ma tkomplix tagħmel dan. L-avukat Ismael Bsajla li qed jirrappreżenta lill-akkużat Jamie Vella argumenta li l-imħallef semat u għadha qed tisma' wkoll każijiet separati b'rabta mal-qtil ta' Caruana Galizia. Min-naħa tiegħu l-avukat ta' De Giorgio Noel Bianco qal li billi milux li ħaf idejh id-difiża l-akkużat ma kellux iċ-ċans li jressaq it-talbiet tiegħu ta' qabel il-ġuri minħabba li r-rappreżentanza legali ta' qablu ma kinitx għamlet dan. Huwa qal li prova kemm il-darba jagħmel kuntatt mal-avukat tal-għajnuna legali Cynthia Tomazuolo biex jiddiskuti dwar il-ġuri iżda ma kellux risposta. Fil-frattemp il-limitu ta' żmien biex De Giorgio jagħmel dan skada. L-imħallef Grima ddeferixxiet il-kawża l-erba biex tieħu deċiżjoni dwar it-talba għar-rikuża. Talbet ukoll l-avukat Tomazuolo biex titlaq qudiema dakinhar sabiex tiġġustifika għaliex ma kienitx ippreżentat fil-qorti nota dwar it-talbiet ta' qabel il-ġuri fil-każ kontra De Giorgio. Leiden Spiteri ta' 24 sena nżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat bi traffikar ta' kokaina u ħasil ta' flus. Dan wara l-ispezzjoni fid-dar tiegħu waslet għal sejba ta' numru ta' sustanzi illeċiti u oġġetti ta' valur. L-ispettur li mexxa l-prosekuzzjoni John Leigh Howard qal li l-pulizija rċevit informazzjoni anonima xurilu li Spiteri kien qed imexxi attivitajiet illeċiti brabta ma' droga u b'hekk beda jiġi sorveljat. Wara li nħareġ mandat ta' arrest il-pulizija stat l-Spiteri il-ħamis u tfittxija fil-karozza tiegħu ir-riżultat f'sejba ta' 18 pakkett b'sustanza li hu suspettat li hi kokaina. Dawn fil-waqt li fost oħrajn fir-residenza tiegħu instabet ħafna ġojellerija tad-deb u arloġġ tal-amra Rolex flimkien ma' ħafna ħwejjeġ tad-ditta. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat li l-imputat jingħata l-ħelsien mill-arrest minħabba il-gravità tal-każ in kwistjoni. Fil-waqt li għad hemm xhieda x'jiġdu u bekk hemm il-biża' ta' intraċċ tal-provi. Il-qorti ordnat l-imputat jinżamm arrestat fil-waqt li ordnat ukoll il-prosekuzzjoni sabiex ix-xhieda jiġdu fis-seduta li jmiss. Inħarġet ukoll ordni tal-ifriżar tal-assi ta' Spiteri minn barra allowance ta' 13,000 euro fis-sena għal bżonnijiet tiegħu. Kirsten Camilleri ta' 33 sena mill-Belt baqa' jinżamm arrestat wara l ġie akkużat li nhar il-ġimgħa seraq minn sit ta' kostruzzjoni f'Ħażeb Buċ. Quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxa ġie akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest imposti fuqu fi 3 każijiet separati huwa wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih.